Il-Ministru tal-Housing, Rodrick Galdes, ma ċaħat assolutament xejn minn dak li ngħat mill-ex-chairperson ta' Malta Investments u ex-membru parlamentari Ewropew laburista Marlene Mizzi. Dan brabta ma dak li qed jissejjaħ l-iskandlu tal-Malta fejn il-Ministru Galdes qal li hu wettaq bis-sorveljanza. Rodrick Galdes qed jiġi akkużat minn Marlene Mizzi illi indaħal fil-kumpanija Malta Investments u li kien jiffrekwenta u kellu rubija mal-kuntratturi. Dan saħqitu l-ex membru parlamentari Ewropew laburista f'kitba fuq il-medja soċjali fejn Mizzi akkużat lil ministru illi kien jindaħal fl-affarijiet tal-kumpanija u kellu rubija mal-kuntratturi biex imbagħad meta konfrontat lill-Ministru Galdes dwar dan kollu ftit tal-jiem wara l-istess Marlene Mizzi tkeċċiet. L-ex MEP tal-Labor iddikjarat li kien ta' unura li għal tneħħiet għaliex l-istorja se tkun qed titkellem waħda. Fl-istess jum illi sar magħruf dan kollu, anke chairperson tal-Malta Johan Farrugia illi nħatar f'din il-kariga 7 xhur ilu irriżenja bil-Ministru ma ċaħat xejn mill-akkużi serjissimi li qed isiru kontrih. Permezz sqarrija qasira fuq Facebook, Rodrick Galdes saħaq illi f'kull komunikazzjoni li kellu mal-Malta l-uniku interess tiegħu kien li jitnaqqas id-dewmien u li l-proġetti tal-akkomodazzjoni pubblika jimxu b'ritmu aċċettabbli għal familji li qed jistennew. Galdes qar li l-kumpanija għandha struttura maniġerjali tagħha u bħala Ministru l-irwol tiegħu dejjem kien wieħed ta' sorveljanza politika ġenerali u mhux ta' intervent operattiv. Ibda ċaħda li keċċa lil Marlene Mizzi għax waqfitlu, ibda ċaħda li kien joħroġ jiffrekwenta lil kuntratturi li għandhom rabta mal-Malta Investments. U ebda kelma mqar waħda dwar iċ-chairperson preżenti illi riżenja. Intant, it-tlieta filgħaxija l-Partit Nazzjonalista ħabbar illi permezz tal-membri tiegħu fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament fil-jiem li ġejjin se jkun qiegħed jitlob lill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali sabiex jiftaħ investigazzjoni dwar l-operat ta' Malta Investments.